Ir-reati kriminali marbuta mal-kultura ftit li xejn nisimgħu dwarhom f'pajjiżna. Madankollu, Malta tagħmel minn kollox biex tkun preparata anke f'dan l-aspett. L-Ispettur Xavier Baldacchino fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali spjega kif serqiet f'pajjiżna relatati mal-aspett kulturali isiru minn knejjes u postijiet antiki. L-iktar li nkunu mill-qutin huwa serq minn ġo knejjes u serq minn ġo djar li serqu oġġetti artefatti bħal xi paintings jew xi oġġetti artefatti minn ġo knejjes u daw it-tip ta' investigazzjonijiet. F'pajjiżna hawn diversi esperti li qed jipparteċipaw fir-raba' laqgħa tan-netwerk informali EU CultNet fejn qasmu l-ħsibijiet u l-idejat tagħhom dwar kif jista' jkun indirizzat aħjar dan is-serq. Baldacchino spjega kif fortunatament f'dan il-qasam pajjiżna ma jirreġistrax numru kbir ta' każijiet. Bħala rapporti ma ħanix qegħdin f'sitwazzjoni ħażina, ġifieri mhix xi kwestjoni allarmanti. Daw mhux qed nitkellmu dwar numri kbar, nitkellmu dwar numri żgħar. Kien innotat kif pajjiżna qiegħed kull ma jmur dejjem jimraħ f'dan l-aspett, hekk kif jinsab fl-Unjoni Ewropea, u għalhekk jista' jiġri li jiġu xogħlijiet kulturali filwaqt li dawk lokali jispiċċaw barra minn Malta. F'pajjiżna il-Pulizija tinvestiga diversi siti tal-Internet filwaqt li ssir ħidma kontinwa mas Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u kif ukoll madwana biex id-dannu ikun limitat kemm jista' jkun. B'enfasi fuq Malta, l-Ispettur Baldacchino irrimarka kif filwaqt li l-mużewijiet huma protetti sew il-knejjes mhumiex. Knejjes huma mekka tal-kultura u tal-arti u kif rajna f'diversi okkażjonijiet lack of security ġobet magħha sfortunatament minn ġol knejjes. Każi li ovvjament il-unit tagħna irnexxiela issolvi wkoll. Semma wkoll it-teżori li jinsabu mifruxa fl-ibħra Maltin, teżori li għandhom importanza storika u kulturali, iżda sfortunatament hawn nuqqas kbir ta' għarfien dwarhom. Dawn l-affarijiet jgħinuna biex ikunu nafu aktar minn aħna, aktar minn konna. Iva, huma ta' importanza kbira, speċjalment meta iż-żona ta' taħt il-baħar aħna hawn Malta hija magħrufa ħafna bħala diving sites.